Sena eżatt wara l-elezzjoni nazzjonali għall-Parlament Ewropew nhar it-8 ta' Ġunju, il-kandidat nazzjonalista Ipinġi ħareġ fuq il-pjattaforma soċjali TikTok filmat fejn esprima l-għadab kollu tiegħu għax il-poplu baqa' eleġġiex. F'dan il-filmat, permezz tal-kanzunetta li għażel u ddeskriva lill-poplu Malti bħala arroganti meta ma taħx il-preferenza biex ikun rappreżentant tiegħu fl-istituzzjoni Ewropea. That was rude. That was pretty fucking rude. Ipinġi mhux l-ewwel darba li kkontesta elezzjoni mal-Partit Nazzjonalista bla ebda suċċess u fil-fatt kien ikkontesta wkoll l-elezzjoni ġenerali ta' Ġunju ta' 8 snin ilu, dak iż-żmien taħt il-kap Simon Busuttil li wkoll ingħaqad ma' Marlin Farrugia f'dik li baqgħet magħrufa bħala il-koalizzjoni ta' konfużjoni.